Biex jiġi żgurat ambjent aktar nadif u miżmum kif jixraq, id-Dipartiment Governattiv għat-Tindif u l-Manutenzjoni inawgura tagħmir ġdid u modern wara investiment ta' 3.3 miljun euro li se jiżdied ma' investimenti ieħor qawwi li tħabbar fl-aħħar xhur. L-investiment il-ġdid ġie ppreżentat waqt konferenza l-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru għat-Turiżmu u l-Indafa Pubblika Clayton Bartolo, flimkien mas-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Indafa Pubblika Glenn Bedingfield. Kif spjega Ramon De Guara, Direttur Ġenerali tal-istess Dipartiment, il-flotta l-ġdida hija magħmra bl-aħħar teknoloġija li tipprovdi anke statistika b'mod immedjat. Investiment f'magni tal-ewwel darba f'pajjiżna li qegħdin naraw li huma jaħdmu bl-aqwa mezz ta' teknoloġija bl-intelligenza artifiċjali li dawn ser ikunu wkoll qegħdin jagħtuna stampa aħjar ta' xejn fit-toroq ta' pajjiżna. Il-materjal li naraw fit-toroq issa ser ikun monitorjat il-ħin kollu minn frekwenza għall-oħra li se jkunu qed jgħinna nippjanaw aħjar il-bżonnijiet fejn ikun hemm bżonn li jsir intervent b'dawn it-tip ta' magni. Kull vettura tista' wkoll tiġi monitorjata miċ-ċentru tal-kontroll fih dan id-dipartiment għal iżjed effiċjenza fil-ħidma ta' dawk kollha involuti. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Glenn Bedingfield fisser kif dan l-investiment se jkompli joffri l-aqwa għodot lil ħaddiema. L-Indafa tħalli impatt fuq dak kollu illi nagħmlu bħala soċjetà u permezz ta' dan l-investiment flimkien ma' investiment fin-nies li rridu nagħmlu, rridu nollu l-livell tal-Indafa fil-lokalitajiet tagħna. Min-naħa tiegħu il-Ministru Bartolo enfasizza li dan l-investiment qed jaħdem favur Malta aqwa u aktar attrajenti. Pajjiż nadif huwa pajjiż isbaħ, pajjiż iżjed organizzat, pajjiż li kapaċi jilqa' lit-turisti u jagħti prodott turistiku aħjar, iżda fuq kollox pajjiż li verament joffri kwalità ta' ħajja ogħla lir-residenti kollha Maltin u Ewropej. Fi frar li għadda d-Dipartiment ukoll nieda investiment ta' kważi 1,300,000 euro f'apparat modern li beda jintuża b'mod speċifiku f'Taslima u San Ġiljan, inkluż Paċeville. F'Ottubru tas-sena l-oħra wkoll tnieda l-Programm Nazzjonali tat-Tindif bl-akbar investiment li qatt sar f'dan il-qasam.